Hekk kif ninsabu ftit il-bogħod mill-bidu ta' sajf ieħor, din il-bypass tal-Mellieħa li tant jgħaddu karozzi minnha qed titlesta fil-ħin. Din it-triq se jkollha 4 karreġġjati u anke karreġġjata għaċ-ċiklisti. Din it-triq li qed tkun meqjusa bħala state of the art saret b'investiment ta' €2 miljun u se tkun qed tara bidliet kbar għall-aħjar. Fost l-aspetti ta' sigurtà li żdiedu f'din it-triq hemm idwal fit-toroq. Dawn qabel ma kienu hemm bħalma lanqas kien hemm Central Strip li issa se tipproteġi lis-sewwieqa li jgħaddu minn din it-triq fit-tramuntana ta' Malta. F'din it-triq saru xi korrezzjonijiet minħabba li hemm partit mit-triq li huma iktar dojoq minn oħrajn u għalhekk it-triq ġiet irranġata biex il-karreġġjati jkunu maquda u kollha l-istess tul kollu tal-bypass. Dan għal kontrarju ta' dak li kien hemm qabel fejn hemm postijiet usa minn postijiet oħra. Tibdil ieħor li sar fit-triq huwa tul ir-roundabout ta' Selmun, sar roundabout qabel tibda n-niżla għall-Ladira biex bekk se titjieb l-aċċessibilità għal miżieb u jitneħħa il-periklu li seta' kien hemm. Intant fil-Parlament it-tlieta fil-għaxija, il-Ministru responsabbli mill-Infrastruttura u Trasport Ian Borg qal li Transport Malta kienet anki kostretta twaqqa' ħajt mibni mill-kuntrattur biex il-bypass tal-Mellieħa ma tonqos minn 2 korsiji għal korsija waħda.